Bonġu lil kulħadd. Video li qed jiġi rikordat issib bil-lejl. Ftit sigħat wara id-dro illi Inter ksibna kontra Parma fl-aħħar minuti tal-logħba u li tista' tgħid sab lil xi nies illi daħlu jifirħu fuq l-aġġornament li tfajt fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook għaliex il-bniedem li ġab id-dru għall-Inter ma kien ħadd ħlief in-numru 14 jew aħjar l-innominat. U l-ewwel nħon indirizza u għalilkom. Jiġifieri intom kuntenti għax l-nominat ġab id-dro kontra tim insignifikanti bħalma u l-Parma? Bir-rispett kollu li l-partitarji ta' dan it-tim li naf li għaw Malta għaw min iżomm mal-Parma? Għaxek il-risposta hija iva. Joħsibtu l-ħar provaw taħarqu nibda qsek. L-ewwel net li rajtuni li vera tikkuntentaw bix-xejn. U t-tieni li ma ħraqtunix. Illum irridu nqisu ruħna xortina tajba illi ġibna dro wara wirja fl-ewwel taqsima nista' ngħid illi konna tajjeb. Il-Parma labu park di bass u ma stajna niskurjaw b'xejn. Imma fit-tin taqsima il-kelma eżatta hija porkerija. Anzi, għax fejnu tiegħu salvawna l-Kroati llum li huma Brozovic illi skurja l-gowl ta' 2-1 u eventwalment l-innominat illi skurja il-gowl ta' dro fl-aħħar minuti. Issa l-innominat naraw kemmu veru plejer ta' stoffa. Nhar it-tlieta li ġej, imma fuq nhar it-tlieta ħan nitkellem fl-aħħar tal-video. Nkomplu nitkellem fuq din il-logħba. Dan huwa tim li jrid jirbaħ il-lig. Dan huwa tim li jrid jirbaħ il-lig, ħbib tiegħi. Armejna il-logħba. Armejna l-punt illum erġajna. Anzi, l-lum ngħidilkom li rbaħnieh il-punt. It-tieni taqsima. Il-ftit drabi li l-Parma kellhom l-offensiva fl-ewwel taqsima ġew viċin. U fit-tieni taqsima Ġervinjo għamel li rid għax id-darbtej li kellu l-ballon darbtej skurja u għaw ħanikwota lil vlogger Luca Mastrangelo fejn għaliex inkont qed nara l-logħba u nisma' l-kummentarju tiegħu għal kelma eżatt da kull meta jara l-Inter jisplodi. Il-ghost tiegħu kollha kontra l-Inter Ġervinjo. Tiġi l-logħba ta' wara u ma jagħmel xejn. Ma lil minn kumment ta' Mastrangelo. Għamlu li meta kellhom iċċass il-Parma kienu perikolużi. Fl-ewwel ħaf ballu minnhom imnella kien Samir Handanovic, imma fit-tieni taqsima d-difiża ma setatx tlaħħaq ma' Ġervinjo. Minkejja dan plejer li llum ġobni u li nixtieq nerġa' nsemmi huwa propju Ranocchia. Fil-fema tiegħi il-Kaiser lab tajjeb illum qed juri mill-skarsezza tiegħu commitment għal qas id-darbtej li Conte għajjatlu biex jilab dis-sena. Ma
L-lum id-difiża kienet batuta, insomma, fid-difiża nafu li għandna problema, għax qed naqraw wisgows, u mbagħad jiġi Klopp u anzi jiġi Conte, skużawni, jipparaguna din l-Inter mal-Liverpool ta' Klopp fil-bidu. Għandek xortek tispiċċa l-istaġun Conte, għax il-partitarji qed igergru. Jiena lissa se nibqa' nibbekkjak. Imma hemm ħafna xi tranġa, nut li noqgħod nduru madwar il-lewża. Hemm ħafna xi tranġa. Nistgħu nkunu aħjar. Hemm bżonn inneħħu din-Lukaku dipendenza l-għandna bilħaq. Nistaqsi, Lautaro lab illum? Għax jum ma rajtux. Bil-kem kien deċiżiv. Jew der, ejja ngħidu der. U dil-forma qed tinkwetani bħalissa l-Lautaro għandna bżonnu daqs il-ħobs. Fin-nuqqas tal-ħanżir. Nispera li għall-inqas il-Sanchez nirkuprawh għall-lob li jmiss, għax għandna bżonnu. Jekk speċjalment ħankunu mingħajr Lukaku. Imma, Barella wara li għadu wieħed mill-aħjar players li għandna bħalissa, Spidi Pizza, Bolderi vot seba' għalih, ma mill-bqija ħafna xi tranġa qabel nhar it-tlieta li ġej. Logħba nhar it-tlieta li ġej illi nistenna mill-Polots, il-famuża logħba kontra il-Real Madrid, u ħanġi għal dan il-ħsieb jiena ħbib tiegħi. Issa, u qed nirreferi l-iżjed tal-ħut l-Interisti li qed isegwu dan il-video. Jiena vera li fil-Polot se ġibu r-Real, imma qed ukoll li daw jaf jirbħulna da żewġ lobiet. Issa, jien ħankun onest, bir-rispett kollu li hawn il-partitarji tar-Real Madrid li tisegwu dan il-video wkoll. Jien il-dat-tim u speċjalment il-President l-għandhom min ix-xifen tagħhom. Kważi għalija din il-logħba għandha l-istess valur ta' derbi. Tu cut it short. Jaf nitilfu nhar it-tlieta u jien nagħmel ir-Real se joħorġu bħala favoriti. Imma qed nippretendi ħaġa waħda biss. Li għall-inqas intuhom hard time, ħanagħmluhom tnej. U l-iktar ħaġa importanti, illi min jinżel dak il-ground, irrid jilab għal-qalbu, irrid joħroġ tal-inqas qatradem u irrid juri commitment lejn il-kawża. Anke fid-dawl tal-fatt illi għandna bżonn nirbħu jekk irridu nibqgħu sejrin. Jew għalmenu noħarġu minn bidro minn Madrid. Imma kif qed ngħidu missa tkun faċli. Ma fuq hekk ħankomplu nitkellmu fi dettal fil-preview ta' nhar it-tnejn. Inkitbu fuq il-medja soċjali kollha tagħna, Facebook għal kontenut ġurnalistiku, YouTube għal dal-kontenut ta' videos, kif ukoll Instagram għal meta jkolli ċans nitfa' xi storja. Forsi dal-jumej kont nieqes għax kont impenjat ħafna, ma meta jkollna ċans nagħmlu stejjer għal daqstant klik fuqhom. Bilħaq jista' jkun li il-kontenut ġurnalistiku se jkun għandna xi ħaġa fil-pipeline ippjanata, jista' jkun li ħanagħmlu sit apposta wkoll il-kontenut ġurnalistiku għal daqstant stay tuned. Il-lajkjaw ukoll il-paġni tal-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing għal dak fejn jidħol Formula 1 virtwali u ejabet.com għal min irid jilab bl-aqwa kwoti b'mod responsabbli. Kif tlestu minn dan kollu, għamlu li xjaten tridu. U nispera li kont ċar qabel ma nitlaq, ma nifirħux mix-xejn. ċertu players biex jalqu li ħalqi għatfat li l-om ħafna x'jagħmlu sakemm jibqgħu mas-saqaj. Il-ġurnata tajba ħbieb u bħal dejjem Forza Inter.